Nimmaġġanakom bħali meta kontu żgħar kellkom dawk il-karozzi li vera kienu jogħġbukom. U fil-fatt waħda minnhom bla dubju kienet il-124 Sport Spider. Kien hemm numru ta' sħabi li kellhom waħda minnhom kont nammira minn dejjem u issa finalment kelli l-opportunità biex nipprova waħda minnhom. Kienet tikkompeti ma' karozzi bħal MGB u Triumph TR4 biss ikonna nammettu li l-Taljani dejjem kellhom xi ħaġa partikolari fejn jidħol styling u id-dera ta' din il-karozza hija xi ħaġa li timiraviljak, partikolarment dawn il-wings hawnhekk fuq wara. Din il-karozza tifforma parti mill-familja tal-124, ovvjament, kien hemm il-124 Sport li kienet coupé, u mbagħad eventually ħarġet din l-Spider fl-1966. Id-diżinn huwa ta' Pininfarina u li kien jiġri huwa li l-Fiat kienet tipproduċi rolling chassis. Ta' diħli l-Pininfarina u daw kienu jispiċċaw il-bodywork. Biss imbagħad fl-aħħar snin il-Fiat iddeċidiet li twaqqaf dan il-mudell. La darba l-modell kien għadu qed jagħmel suċċess u għadu qed jinbih, Pininfarina ddeċidew li jibnu l-karozza totalment huma. Fil-fatt fl-istorja ta' din id-ditta huwa l-unika modell li qatt bniet from scratch. Eventwalment fl-1985 il-Pininfarina ħadet kuntratt kbir minn ditta Amerikana u ddeċidiet twaqqaf dan il-modell. Tul is-19 sena li damet timbena din il-karozza dejjem użaw il-Lampredi Twin Cam Engine, magna magħrufa għar-robustezza tagħha u b'ħafna suċċess anke perkażu fil-World Rally Championship għal Fiat u l-Lancia. Kien hemm ħafna verżjonijiet ta' din il-magna, bdejna waħda 1.4, u mbagħad 1.6, u mbagħad is-1750 u eventwalment kellhom it-2 liter twin cam tal-Lampredi li mill-1980 il-qoddim żidula wkoll anke l-fuel injection. Fil-perjodu li għamlet tibni l-karozzi totalment, il-Pininfarina varjat l-isem, l-ewwel għamlitu Spidereuropa u eventwalment Azzurra. Din hija waħda minn dawk il-karozzi mibnija totalment minn Pininfarina. Dan huwa wieħed mill-aħħar modelli li nbnew u hemm numru ta' elementi li juruk dan il-fatt. L-ewwel nett għandek il-mirja fuq iż-żewġ naħat li huma fitted ġewwa il-quarter window, ħaġa li rarissima narawha fil-karozzi. Bħala badging mal-ġenb flok użaw il-logo tagħhom biss għandhom il-Pininfarina miktuba bil-kitba. Introduċew il-power windows u s-sit ta' wara li kien totalment bla użu għax ħadd ma jista' jpoġġi fih neħħuh u għamlu parcel shelf li ferm iktar prattika. Il-badging speċjali li fiha din il-karozza huwa l-Spidereuropa fuq id-dashboard u hawnhekk għandek il-badge bil-qluħ li huwa dedikat għall-Azzurra, id-dgħajsa Taljana li pparteċipat fil-Louis Vuitton Cup. L-istruttura hija monocoque għandek il-magna quddiem u hija rear wheel drive. Kif għadna l-magna 2 liter twin cam 4-cylinder inline li tiżviluppa 102 brake horsepower u 150 Newton meters ta' torque immaċċjata ma' 5-speed manual gearbox biss kienu joffru option ta' 3-speed automatic. L-speed massimu li tilħaq huwa ta' 104 mili fis-siegħa jew xi 170 km fis-siegħa.
Fis-sewqan oġbitni immens għandha power tajjeb, ħruġ u anke aċċelerazzjoni, biss fl-istess ħin karozza pjaċevoli immens fis-sewqan hija daqsxejn tail happy ovvjament la tingrana fuq wara jekk tagħtiha wisq gass hemm it-tendenza li tieħdok ftit imma dik parti mill-gost li ssuq din it-tip ta' karozza. Nista' nassikurakom li mingħajr power steering u bir-roti u s-sajn trid tiġġildilha ftit, biss fil-verità anke tkun għaddej bi speeds elevati tagħtik sens ta' kontroll aħjar fuq il-karozza. Il-gearbox ta' tsokkor u verament faċli biex issib il-pożizzjoni tal-gear li tixtieq tagħżel u bħala pedali mhumiex ibsin iżejjed. Fit-19 sena li damet timbena, il-1-4 Sport Spider għamlet suċċess enormi. Tantu hekk li eventwalment fl-2016 il-Fiat iddeċidiet tarġa' tirrinkarna dan il-modell. Ħarġet modell ġdid ovvjament mhux relatat ma' dak oriġinali, imma użat il-branding tiegħu u l-image tiegħu biex tarġa' tkabbar il-popolarità. Eventwalment il-Fiat ikkollaborat mal-Mazda li wkoll kellha modell importanti l-MX-5 u bejniethom ikkreaw platform komuni għal dawn iż-żewġ modelli. Għadhom jinbiegħu it-tnejn sal-lum.